Infrastructure Malta għaddeja b'hidma estensiva permezz ta' manutenzjoni fuq diversi toroq madwar um pajjiżna matul il-lejl. Din il-ħidma li bdiet f'Novembru se tibqa' għaddejja sa' Mejju li ġej u qed biex timmina l-ħsara li tkun ġarbet l-infrastruttura matul dawn is seba xur se jkunu saru xolijiet u 34 triq fuq medda ta' 13 km. Infrastructure ma ta' kol manutenzjoni f'partijiet differenti tal witx ta' triq Mikel Anton Vassalli, inklus fil-parti li t-missma l-pont ta' swiqi. Dawn i xolijiet mifruxin fuq diversi jim jinkorporaw hidma fuq iż-żewġ karreġijati. Min kjall mem lebda periklu minenti fuq l-pont l-antik ta' dan se jkun fil-ofol ta' dawn i xolijiet, se se jsiru strutturi ġodda li l lejn Zoni żoni u San Ġiljan, kemm għall-vetturi kif ukoll għal dawk li għaddu bil-pass. L-applikazzjoni għal dan il-proġett f'żona kruċjali f'pajjiżna ġiet sottomessa lill-awtorità tal-ippjanar.